Christmas night, another fight, tears we cried, a flood. Dar miżewda bid-dwal b'ħafna kuluri u daqq ta' kull xorta. Din hija d-dar ta' Ċali Vella, pensjonant li ilu jarma jew idawwal daru għal-miliet għal dawn l-aħħar 50 sena. Meta kien għadu jgħix fid-dar tal-ġenituri tiegħu, kien jarma d-dar kollha bix-xemat. Din is-sena għandu armati 10,000 bozza differenti. Minn barra l-ammont kbir ta' settijiet ta' dwal tal-miliet, fid-dar ta' Ċali stajna nosservaw ħafna kartolini anka minn ta' snin ta' qabel. F'dawn iż-żminijiet huwa gostu pjaċir ta' Ċali li minn kmieni filgħodu u jibda jarma waħdu, assolutament ma jkunx irid għajnuna. Ili mill-bidu ta' Novembru, però ġifieri huma ħinijiet twal ħafna, ġifieri mit-sareba ta' filgħodu. Din is-sena Ċali rama mal-50 setta dawl imqabdin ma' 26 plakka differenti fid-dar. Min sena l-oħra ibiddel uħud mis-settijiet tad-dawl. Kull kamra, il-kċina, s-salott u l-kamra tal-ikel, is-soqfa l-imwejjed u l-art kif ukoll il-pjanu u ma' kollha armati sew bit-tiżjin tal-miliet. Il-familja jkollha tuża l-kmamar tas-solar ta' fuq. Iżda mit-tiżjin kollu li għandu f'daru, x'għandu l-aktar għal qalbu Ċali? Kollox, imbagħad però għandi xi ħaġa li lilhom mal-50 sena li kont naqra fi-żmien id-dottrina, għandi bambin tax-xema. U l-presepju li warajt li għandu wkoll xi 45 sena. Minkejja li ġieli ħaxi xokk waqt li jkun qed jarma dawn id-dwal kollha, Ċali determinat li sakemm ikollu l-ħajja jibqa' jarma bit-tiżjin tal-miliet, delizzju għal qalbu wisq.